اوكي مالا في دين الليسن هنعملو كيف تبنجي land elevation يو emissing view تا بيراميد ليم قضى صحيحة مع البيراميد يجفري مش truncated اوكي سيسا كل معنا بيراميد صحاح وهم بنجو الميسنج view الارتوغرافيك اوكي مالا بيراميدز ħa kolom dejjem ponta fuq fin-nofs, ok? U x-shape taħħom normalment ħajkun polygon, jew kun triangle, jew square, jew any regular sided polygon. Jekk ikun tont, jgħidulu kon. Ħad tiftakru li prisms meta jkun tont jgħidulu cylinder, għandu isem partikolari, cylinder, u pyramid meta tkun tonda l-base jgħidulu kon. Okay? Mela, hawnhekk li għandna l-front given, għandna l-plan given, hija hexagonal based pyramid. Daw il-lines sewa fejn jingħaqdu, jiġifier fin-nofs hawnhekk, dik hija l-ponta ta' fuq tal-pyramid li hija din. Okay? Mela x'in ħajkolli bżonn nfittex il-ponta fl-end elevation jiena din minn hawn ħanġib l-għoli u minn hawn ħanara fejn qiegħda bħala pożizzjoni horizontali. Ok? Mela, ħnibda billi niġbet l-qiegħ minnha fli x'imkien hawn fuq dan l-għoli għand il-base tal-pyramid. Ok? Għand l-ewwel tliet lines 1, 2, 3 ġaġ bidnihom lejn il-mera, din għal minnesa ikollha angle ta' 45 degree. Għandha angle ta' 45 degree. Ok? Mela, li ħanagħmel malli ħabtu mal-mera daw tliet lines għandil aħħom il-fuq li jiġu 1, 2, 3 u wissar ta' attent ma nibqax tilha l-fuq straight bħal ma nagħmel f'pyramids, f'prisms. Prisms jibqgħu tilgħin dritti, imma pyramids għandhom ponta fuq. Mera li ħanagħmel ħanaqbad il-ponta minn hawnhekk u nara fejn qiegħda bħala għoli. Sewa, minna fiex imkinaw fuq dal-għoli għu l-ponta. Mux naputu nazal bla d-dodġ fej irrid, irrid nara l-ponta unek fej kienet. Mela bla d-il-ponta niġi jekk u nara fej edha u għek. Li tiġi għaw. Mela u fuq għaw jinnna fli għand il-ponta. Ok? Issa li ħanamel ħanabba d-dodġ tliet lines. Unta l-ħom kolla l-ponta. Ok? Mela għandi dan. Għalaw. Dak għalaw. U dak għalaw. Ok? Mela dik hija l-pyramid land elevation tagħha. Ok? Ħaniskura l-answer. Għandi dan. Ħaniskura dan. Ok? U daw it-tlieta. Kieku kellintihom number dawn tal-base, il-ponot tal-base, il-kantunieri. Sawa, ħanaqbad inti number 1 di. Sawa, ħantihom numbers l-oħrajn, 2, 3, 4, 5 u 6. Biex nafhem il-numbers fil-front u fl-end, nuża l-istess metod li użajt fil-prisms, jiġifieri jekk dan huwa l-1, x'in jitla' l-fuq, dak jiġi 1, jekk dak intu u 6, x'in jitla' l-fuq, dal-line jiġi kemm it-2 u kemm it-6, dan x'in jitla' l-fuq jiġi 3 u 5, u dan x'in jitla' l-fuq jiġi 4. Biex nagħmel pyramid sħiħa m'hemmx għalfej numbers as such, imma mbagħad wara l-qudiem meta nagħmluhom truncated ħajkun hemm bżonhom il-numbers għax inkella mingħajr numbers ma jrinax x'ta' mela. Ok, ħamel numbers fl-end elevation. Mela ħnimxi hekk bidritt x'in jaħdu mal-mera jitilgħu l fuq. Mela jekk dan kien 6 u 5, dan jiġi 6 u 5. Tan-nofs kien 1 u 4, mela tan-nofs jiġi 1 u 4. U jekk dak 2 u 3, dak jiġi 2 u 3.
Ok? Mela dik hemmhekk għandna land elevation tal-hexagonal prism. Ok? Skurajthom daw it-tlieta 1, 2, 3, għax dil-hexagon meta nħares minn din naħa jiena minn hawn, is-6 narah, il-1 narah u t-2 narah. Mela kemm dal-line, kemm dal-line u kemm dal-line niskurhom it-tlieta hawnhekk. Tgħidli mhux l-aqwa l-lines kollha li ġbed l-awwel hawn niskurhom? Le, ħajkollna eżempji fejn pereżempju f'din, fejn il-lines minnhom jiġu hidden pereżempju. Issa taraw, ta' ma ħadha t-tieni waħda. Mela, ħadda l-istess mod, għandi l-qiegħ, ħanġbed il-line tal-qiegħ. Sewa, għandi l-ponot tal-pyramid, ħantihom number 1, 2, 3. Ħanġbidhom li il-mera, għandi t-2 u l-1 ġaġbidhom li il-number 3 ħanamlu hawnhekk. Sewa, u ħantellhom il-fuq. Għandi number 2 hawnhekk, il-number 3 jiġi jgħu u number 1 jiġi jgħu. Ok, issa, ħanerġa' nidilkom biex jinsub il-ponta fejn hawnhekk, ħanaqbad il-ponta minn hawnhekk dan, u hawnhekk inkonsibt l-għoli tal-ponta, u minn nofs hawnhekk minn di li kombinazzjoni qiegħed ma' number 3 sewa ħajġi hawnhekk. Mela jiena naf li l-ponta qiegħda tal-piramid qiegħda ah. Ok? Issa, meta nħares minn hawn jiena, meta nħares minn hawn, għax qed naħdmu first angle, meta nħares minn hawn it-2 u l-1 narhom mill-piramid, mela t-2 u l-1 minn hawn, it-2 u l-1, it-2 u l-1 narhom sħaħ. Mela nista' naqbadhom niskurhom dan u dan. Ovvjament il-base tibqa' sħiħa. Imma in-number 3 qiegħed fuq wara tal-piramid, qiegħed fuq wara. Jiġifieri jiena hawnhekk qed nara faċċata waħda. U mbagħad minn wara se jrina l-ponta, ma dak mhux ħanarhom. Ma jiena t-tri jekk ħanamlu, irid nagħmlu hidden. Okej? U għal minn nesa hidden huma dexxis qosra. Mhux dots, dexxis qosra. Okej? Ma dik hija land elevation ta' triangular based pyramid. Ok, issa. Ħanamlu l-aħħar tnejn. Hawnhekk għandi square based pyramid. Ok? Square based pyramid kieku qed tira l fuq dritta kienet tkun prism. Sewwa ma peress li għandha ponta fuq u tirajn hekk. Sewwa tiġi pyramid. Ok? Mela li ħanamel li għandha differenti mill-oħrajn illi għaw f'daw kellna l-mera given. Alright? U anka kellna xi lines li ġa kienu sejrin li l-mera. F'dak każ jidu nagħmlu aħna l-mera, ok? Il-45 degree angle. Ok? Mela. Meta tiġu biex tagħmlu l-45 degree? Ovvjament 45. Issa għandkom tnejn 45. Għamlu għad ħares li l-front. Jekk din il-front, tarawha l-front, mhux naqbad dil-angle, tarawha di sejra l-em. Jien irrid l-angle li sejra l-front. Mek dan il-front ħanuża l-oħra. Di. Ok? Di l-angle. Issa, fejn nagħmel hawnhekk, fejn nagħmel l-mera hawn. Sewa, ma tagħmilx daqshekk differenza. Ovvjament qed ma nagħmel l-bot, jekk nagħmel hawnhekk, l-anser ħajġini hawnhekk. Jekk nagħmela hawn, l-anser ħajġi fuqha. L-anser ara. L-anser dejjem jiġi fuq il-mera. Mela kien il-mera nagħmela hawn, l-anser hawn fuq ħajġi, jiġri ma tagħmilx sens. Sewa mela provaw tsibu post. Illi jkun, pereżempju x'imkien hawn wara, ħalli l-anser ħajġini hawnhekk. Sewa. Mela, ħanipprovaw mela angle ta' 45 u għanitfaw għawek. Jek teħlu, tiġu teħlu, tiġu dubi fiħa ta' mluħa, għabdu, iġbdu laj, minn fuq net ta' nanaraħ. U tejt inti land elevation għanek ħatiġini. Sawa, imma bizmin tiddraw ta' mluħa. Ta', jekk il-mera tkun naqqa zaħira l-etwal, ma jimportax. Ta', l-importanti ma tkunx iqsar, imma etwal ma jimportax. Ta, it-għal ġifiri mill-lines, ġifiri xin ħanġbed daw t-tliet ara, xin ħanġbed dan, u dan ġbittu, il-mera ma jimportax jek tkun naqra zaħira it-għal ġifiri minn hawnhekk, ara, xiex naqra zaħira minn hawn u minn hawn ma jimportax, dik hija working biex jinasib l-answer,
L-importanti ma naskurax daqs l-answer. Ok? Issa. Mela l-mera milta, ħanti jom il-numbers, għandi 1, 2, 3 u 4. ħanti jom numbers għonek, dan iġi l-1, dan iġi 2 u 4, u dak iġi 3. Ok? U ħanamel l-end elevation, mela għandi l-iħ. Naf li jeta għonek. Sawa, għandi 1, 2, 3, għandi l-ħom il-fuq. Ok, ħannara l-ponta fej kienet għawek, li huwa dan. ħannara l-ponta fej kienet għawek, li huwa dan dan nofs, nimxi unet l-fuq. Sawa, u ħana men numbers għamma tħawwaċ. Dan kien number 4, mela da jieġi number 4. Dan kien 1 u 3. U dan kien number 2. Issa, meta nħares minnaw jina, minnaw. Li ma numbers nara? Il-4 naraħ, mela l-4 nista niskuraħ. Il-2 naraħ ukoll, mela t-2 nista niskuraħ. Għand il-iħ, ovvjament. Issa, il-1 naraħ u t-3 ma naraħx. Mela l-1 hawnhekk suppost sħiħ. U t-3 suppost hidden bħalma kellna hawnhekk. Meta jkollok wieħed sħiħ u wieħed hidden fuq xulxin, jirbaħ is-sħiħ. Ok, mela dan hawnhekk. Għandi il-number 1 jidher sħiħ. Ok? Hemmhekk għandi l-end elevation tal-square based pyramid. Ħatindunaw li ġie jixbaħ lil-front. Għax ċertu shapes bħal ma huwa cone jew bħal ma huwa square based pyramid l-endu l-front jiġu jixbħu l-xulxin. Ok? Mela. Ħanam l-aħħar waħda. Hawnhekk għandi pentagon. Mela pentagonal based pyramid. Ok? U għal ħadam l-istess ħaġa. Naf li għandi l-qiegħ x'imkien hawn. Ok? Naf li għandi l-ponta. Hawnhekk. Sewa, ħanamel l-engil tal-45. Ħanġbet il-ponot lejl mera, mela għandi dik daw it-tnejn ħajġi fuq xulxin u daw it-tnejn ħajġi fuq xulxin u ntellaħħom il-fuq sal-base ovvjament, mela għandi dan jiġi hawn, dan jiġi hawn u dan jiġi hawn. Issa, ħanqbad inħobb il-ponta. Jinna fil-ponta edha dal-ħoli, mela x'imkien hawn għandi il-ponta. Il-ponta hawnhekk did-darba mhix ma' daw il-lines, sewa il-ponta qiegħda wara di. Mela jien ħanqbad dak il-line u niġbed line għalih. Ħanagħmlu bl-aħmar biex taraw aħjar. Dan li niġbed issa huwa l-line tal-ponta. Dan, mela jien hawnhekk x'in niġbdu l-fuq. Hawnhekk dan sibt il-ponta. Tanti ma taħdux da biżball. Sewa, din il-ponta x'in nagħmel hekk u nitla' hekk, nisib il-ponta hemmhekk fejn. Alright? Issa. Ħaniskura l-ġnub. Mela, meta nħares minn hawn, jiena li ma numbers nara. Mela għandi ħanti jew number 1, 2, 3, 4, 5. Mela dan kien il-number 2. Dan u dan kien il-number 1 u 3 u dan kien il-number 5 u 4. Ma ninsewx li l-aħmar mhux fil-base, l-aħmar kull mhu biex tibt il-ponta. Mela ma ntellax lajn minnu hawn issa. Ok? Mela, meta nħares minn din naħa, nara t-tu, il-1 u l-5. Mela jien minn hawn ħaniskura t-tu. Il-1 niskuruh ukoll, l-avolja wara jħem il-number 3 hidden, imma l-1 niskuraħ. So, u għandi l-5. Hawnhekk. Sewa, u ħaniskura dan il-qiegħ. Issa, din meta tagħmluha ħatindunaw illi l-ponta
Eda fil-nofs tal-bejs, imma dal-lajn għara specialment tal-ax slanting. Tajba dik, dik muxax għandek zbal. Okay? Ma Pentagon, Pentagon għandek din naħa, xintaraħ minn elevation, din naħa ktar wiesa minn di. Allura din naħa ġitek ktar wiesa minn di. Okay? Imitz ok, ta' tajba. Ok? Attenti biss li ma t-istallawx dan bizbal flak dan. Ok? Dan huwa l-ponta, dak huwa wieħed mis-sides li tira għal-ponta. Ok? Mela li ju t-skura, mux t-skura l-lajn l-aħmar. Ok? Mela dawk huma pyramids sħaħ mux truncated, sħaħ. Ok? Kif impinġu land elevation tagħhom. Ok? L-lesson li jmissħa tagħmlu meta jkunu maqtuwejn, jiġifieri tkun truncated. Jiġifieri għall-argument jekk din l-square base pyramid hija maqtuha u naħħin għall-ponta, ovvjament il-ponta hawnhekk qed titlaq ukoll. U l-ponta wkoll fil-plen qed titlaq ukoll. Ok, mela anke l-plen tinbidel għax das-salib ma tibqax taraħ. Ok, ma dik għall-lesson li jmiss. Ok, thank you very much.